Sebaħ il-jum ta' 28 ta' Marzu. Jum storiku li se jibqa' mnaqqax fl-istorja ta' pajjiżna hekk kif Malta rat lil Robert Abela ta' 44 sena jagħmel ħalfa mal-poplu. Ħalfa li tfisser ħafna għaliex hija waħda li warajha hemm l-akbar mandat fl-istorja ta' Malta sovrana. L-għada li tħabbar li l-Partit Laburista kiseb l-akbar rebħa elettorali mill-indipendenza l-hawn, Dr. Robert Abela ħal ġurament tiegħu bħala Prim Ministru ta' Malta. Ftit qabel il-11 ta' filgħodu fit-Triq ir-Repubblika deret dieħla l-karozza li fija kien hemm il-mexxej Laburista Robert Abela, martu Lidja Abela u bintom Georgia May għal Pjazza San George. Hawnhekk il-familja Abela nataw merħba sabiħa hekk kif waslu quddiem il-Palazz tal-President b'Dr. Abela mar mal-ewwel man-nies li ħonqu din il-pjazza. Kien għal-ħabta tal-11 u 20 ta' filgħodu x'in Dr. Robert Abela ħal ġurament tal-ħatra bħala Prim Ministru ta' Malta għal 5 snin li ġejjin. Jiena Robert Abela solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza d-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur, hekk Alla jgħin. Il-ġurament mogħti mill-President ta' Malta George Vella ittieħed fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, il-Prim Imħallef Dr. Mark Ketkuti u l-Avukat tal-Istat Dr. Chris Soler. Preżenti fis-sala tal-Ambaxxaturi kien hemm il-President Emeritu George Abela u Margaret, missier u om Robert Abela. Dan apparti aktar qraba, ħbieb u nies li ħadmu mill-qrib ma' Dr. Abela. Mis-sala tal-Ambaxxaturi, il-Prim Ministru mexa għas-sala tat-Tron fejn kien hemm bosta mill-kandidati Laburisti eletti fil-Parlament wara din l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Min hemm il-Prim Ministru u l-familja tiegħu flimkien mal-President u s-Sinjura tiegħu ħarġu jxejru fil-gallerija prinċipali tal-Palazz il-Belt. Spikka l-ferħ tan-nies li nġabru u lil wien bojot u ħomor. Fil-gallerija naqdu wkoll id-deputati mexxejja tal-Partit Laburista Chris Fern u Daniel Mikallef. Imbagħad il-familja Abela imxiet it-triq mill-Palazz għal Berġa ta' Kastilja fejn tul triq ir-Repubblika u l-madwar in-nies ma waqfux isellmu l-familja li daħlet fil-qlub tal-Maltin u l-Awċin. Il-Prim Ministru Lidja Abela u bintom Georgia May ma naqsux li jkomplu man-nies sakemm waslu fi Pjazza Kastilja. Hemmhekk sabu baħar aħmar ieħor jistennihom. Fid-daħla ta' Kastilja Dr. Abela sab lil kap ta' ċivil Mario Kutajjar jilqgħu fejn il-familja telet it-taraġġ ta' Kastilja u ftit wara xirfet mit-tieqa. Hawnhekk spikka l-karattru simpatiku ta' xkejkna Georgia May li baqgħet issellem lin-nies sal-aħħar.